L-ors tiegħu huwa li jarma l-mudell imdaqqas li għandu ta' knisja għal-ġimgħa l-kbira. Dan huwa Alan Ferrante, żagħżugħ ta' 20 sena li tul is-sena kollha jaħdem ma' tradizzjonijiet marbuta mal-ġimgħa l-kbira. Żorna lil dan iż-żagħżugħ fil-garaxx li għandu fil-Ħamrun, fejn stajna narawh jagħmel l-aħħar preparamenti qabel il-ftuħ tal-wirja tiegħu Kriste Eleisur fi 17 ta' Marzu illi ġej. Ferrante, żagħżugħ li qabel beda jarma l-wirja tiegħu ftit li xejn kien imittidu għax-xogħol tal-idejn. Issa sar jagħmel ħafna xogħol hu stess, fosthom xogħol fuq l-injam. Saħansitra f'dawn l-aħħar xhur irnexxielu jagħmel set ta' manikini għaċ-ċenaklu li rama għal din il-wirja li ġejja. Huwa spjegalna kif kull sena ifittex li jesebixxi xogħol ġdid ħalli dan jitgawda mill-viżitaturi. Għalija l-ġimgħa kbira minn meta kont żgħir kont inħobba u hija xi ħaġa ta' sodisfazzjon li n-nies barra li tgawdi l-oġġett li tkun qed tagħmel inti igawduh in-nies in ġenerali.